Il-Qorti tal-Appell, ippreżeduta mill-imħallef Consuelo Sherry Herrera, ordnat il-ħelsien tal-bastiment MV Lifeline u waqqet il-multa ta' 10,000 euro li kienet tat l-ewwel qorti biex għalhekk dawret is-sentenza mogħtija fl-14 ta' Mejju li għadda mill-Qorti tal-Maġistrati. Is-sentenza ngħatat fil-konfront tal-Ġermaniż Klaus Peter Reich ta' 58 sena, il-kaptan tal-MV Lifeline. Fis-sentenza tagħha l-Qorti tal-Appell qalet li ma kien hemm ebda intenzjoni kriminali fl-aġir tal-kaptan. Il-kaptan dejjem sostna li wara li għadda minn dawn il-proċeduri jinsab b'kuxjenza nadifa li flimkien mat-tim tiegħu irnexxielu jsalva 234 persuna mill-għarqa. Dejjem saħaq li dwar dan m'għandu l-ebda sens taħtija. Bħall-ewwel qorti l-imħallef Sherry Herrera ma sabitx ħati lill-kaptan li kien qed jagħmel użu minn bastiment li ma kellux il-liċenza meħtieġa mill-Awtorità tat-Trasport għal anijiet kummerċjali. Il-Qorti tal-Appell lanqas laqgħet it-talba tal-prosekuzzjoni biex il-bastiment jiġi konfiskat. Minkejja li kien instab ħati mill-ewwel qorti ppreżeduta mill-Maġistrat Joe Mifsud, din kienet semmet ukoll il-fatt li l-kaptan li huwa minn Munich kien għamel li seta biex isalva l-ħajjiet tan-nies. L-avukati difensuri tal-kaptan Klaus Peter Reich kienu Cedric Mifsud u Neil Falzon.